Żewġ solar farms li jinkludu 2871 pannella se jiġġeneraw 2 miljun kilowatt fis-sena. Waqt żjara li għamlet f'dawn is-solar farms f'Taċenċ, il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli spjegat li l-elettriku li se jiġi ġġenerat mix-xemx se jkun ekwivalenti għal dak użat minn madwar 500 residenza f'sena. Rridu nkomplu ninċentivaw il-produzzjoni ta' enerġija nadifa u f'dan is-settur huwa settur fejn ser naraw li jkollna wkoll sħubija bejn il-privat u anke l-gvern biex il-viżjoni tagħna li jkollna ekonomija li ma tħammitx inkunu qegħdin nilħquha flimkien. Is-solar farms inbnew f'ġibjuni tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u bejniethom ikopru medda ta' 9360 metru kwadru. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni Ivan Falzon spjega li l-Korporazzjoni qed tisfrutta aħjar ir-riżorsi li diġà għandha. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija li wettqet dan l-investiment spjega kif il-kumpanija qed tippjana li tespandi l-operat tagħha f'żoni barra l-faċilitajiet tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Eventwalment se jkunu qegħdin niftħu daw il-proġetti wkoll għal pubbliku in ġenerali biex ikun jista' jinvesti fihom, ovvjament għal dawk li m'għandhomx bejt id-dar fejn jistgħu jagħmlu l-panelli tagħhom.